L-2023 ġabet magħha bidla fl-immaniġġjar tal-ġbir u l-ġar tal-iskart. Dan qed iwassal biex issa l-iskart qed jinġabar skont skeda bil-ġranet l-istess għal Malta u Għawdex kollha. Mawan Jus, il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali, Mario Fava, stqar kemm huwa importanti li l-poplu jkompli jirriċikla u jimxi mal-iskeda tal-ħruġ tal-iskart u joħroġ il-borża skont il-ġurnata abbinata magħha. Kruċjali apparti ovvjament l-ambjent, però ovvjament anke l-pjan tal-gvern, il-politika tal-gvern li morru waste to energy. U allura biex isir dan, għandna bżonn li jinġabar kemm jista' jkun skart organiku biex dan jinbidel f'biogas li eventwalment iwassal biex jinbidel f'enerġija. Dan ħajkun qiegħed ifisser li ħajkonna iktar enerġija ġenerata minn sors indaf, hawnhekk qed nitkellmu mill-iskart, u allura jitpoġġa fuq il-grid nazzjonali. Bħala pajjiż ħankun qegħdin ukoll jgħin dan biex nilħqu l-miri li għandna propju fejn tidħol riġenerazzjoni ta' enerġija rinnovabbli. Bħalissa għaddejja kampanja ta' informazzjoni ħalli l-pubbliku ikompli jkun informat dwar din l-iskeda l-ġdida ta' ġbir. Fava għalinna li huwa importanti li l-iskart irid joħroġ skont il-ġurnata kif skedat, jiġifieri it-tnejn, l-erba' u l-ġimgħa irid jinħareġ l-iskart organiku biss, jiġifieri l-borża l-bajda, l-iskart imħallat fil-borża s-sewda irid jinħareġ biss it-tlieta u s-sibt, filwaqt li il-ħamis wieħed għandu joħroġ il-borża l-griża jew il-ħadra bl-iskart riċiklat. Il-ġbir tal-Fliexken tal-Ħġiġ se jkun qed isir kull ewwel ġimgħa tax-xahar u t-tielet ġimgħa tax-xahar. Il-Mario Fava tlabnieh jiġġustifika il-menti li dan l-iskart separat jitħallat. Mhux daqstant għaliex il-Waste Serve li hija l-entità li fiha fiħdana jidħol l-iskart. Tagħmel ispezzjonijiet fuq kull skemil fuq kull trakk li jidħol fil-faċilitajiet tagħha. Barra dan forsi f'dawn l-aħħar jiem, in-nies qegħdin jaraw forsi trakkijiet tal-cleansing li qegħdin jiġbru kull tip ta' skart li forsi jista' jitħalla hemmhekk għaliex tkun ħarġet il-borża fil-ġurnata tal-ħażina, però l-proċess imbagħad minn hemmhekk hu illi il-cleansing department innifsu ġifier dipartiment tal-direttorat tat-tindif qabel ma jdaħħal dan l-iskart il-Waste Serve u stess fil-faċilitajiet tiegħu jissepara dan l-iskart u mbagħad jidħol il-Waste Serve xorta waħda separat. Ġifieri le mhux il-każ illi n-nies jisseparaw u mbagħad forsi l-stream tal-waste qed wassal biex ikun hemm taħlit. Tkellimna mas-Segretarju Parlamentari Alison Zerava Civelli fejn komplet timra dwar il-vantaġġi tal-iskema l-ġdida tal-ġbir tal-iskart. Għall-ewwel darba f'pajjiżna għandna skeda waħda nazzjonali, jiġifieri l-lokalitajiet kollha f'Malta u Għawdex qegħdin jiġbru l-istess kulur ta' borża fil-ġranet apposta għalihom. Dan ifisser li l-kuntratturi din jagħmlu inqas vjaġġi li għandhom borża waħda kuljum x'jiġbru allura anqas emissjonijiet, anqas traffiku fit-toroq tagħna u qegħdin nippromovu aktar riċiklaġġ in-nies jisseparaw l-iskart skont il-borża meta jmissa. Il-Segretarju Parlamentari Alison Zerava Civelli qalet kif wara 3 snin ta' konsultazzjoni wara diversi diskussjonijiet mal-Kummissjoni Ewropea, il-ġbir u l-ġar tal-iskart kollu qed isir fuq bażi reġjonali. Hija wkoll appellat għal aktar kooperazzjoni mill-pubbliku in ġenerali. Iva, l-kemm wieħed jaħseb li din kienet xi ħaġa faċli sabiex ikun hemm kooperazzjoni u waħda sieħa ma' nagħand kulħadd, iva rridu l-kooperazzjoni wkoll tar-residenti tagħna tal-pubbliku hemm barra. Għal daqstant inħeġġiġkom sabiex tistudjaw sew l-iskeda li ma' borża għandkom toħorġu kuljum ħalli din il-realtà ġdida, din l-iskeda nazzjonali tindera malajr kemm jista' jkun u kulħadd jerġa' jidħol għar-rutina u jkollna ambjent aktar nadif, lokalitajiet aktar sbieħ.